Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Cupra Born, full electric. At Continental Cars. For the love of food, golden drop. United Colors of Benetton. Total Tools Malta. Jien qiegħed hawnhekk ġos għalija l-edizzjoni oħra ta' Knockabout Sicilia. Jiena lestu preparat biex nesplora u nisma' ħafna stejjer f'din il-gżira hekk sabiħa. Illum ser noħodkom f'mawra kostali fuq ix-xlokk ta' Pozzallo. Ħanaraw baħar sabiħ, riserva naturali, kif ukoll belt li hija magħrufa ħafna għat dan prezzjuż li jiġi prodott. Se naħbad it-triq tiegħi minn Pozzallo u d-destinazzjoni finali tiegħi se tkun Pacchino. Jiena u nsuq lejn din il-belt sabiħa ser inkun qiegħed nieqaf u nurikom postijiet sbieħ li intom tistgħu tgawdu fi triqitkom. L-ewwel waqfa tagħna hija Riserva Pantano Longarini. Din ir-riserva naturali tinsab fin-naħa t'isfel tax-xlokk ta' Sqallija. Din iż-żona protetta hija ta' importanza ekoloġika u sservi bħala habitat għal varjetà ta' speċi ta' asafar li tagħmilha sit ewlieni għall-osservazzjoni tal-asafar u konservazzjoni. Ir-riserva hija primarjament art mistadra li għandha rwol kruċjali għal diversi forom ta' annimali selvaġġi. L-artijiet mistadra huma karatterizzati minn ilmijiet baxxi u sodot tal-qasab li joħolqu habitat divers għal ħafna speċi. Din hija punt ta' waqfa essenzjali għall asafar li jkunu qegħdin għaddejjin bil-migrazzjoni tagħhom bejn l-Ewropa u l-Afrika. Speċi bħal fjammingi, ardruni, ċikonji u diversi tipi ta' papri huma komunament osservati hawnhekk. Minn barra l-asafar, ir-riserva hija d-dar għal diversi speċi ta' pjanti li huma adattati għal kundizzjonijiet tal-melħ, kif ukoll fawna oħra bħal anfibji u rettili. Din ir-riserva tinsab nofsija sewqan bod biss mill-port ta' Pozzallo. Ir-riserva primarjament hija ffukata fuq il-konservazzjoni, madankollu tiġbed lejha viżitaturi li għandhom interess fin-natura, fotografija u anke birdwatching. Madankollu hija riserva u ovvjament iffukata fuq il-konservazzjoni daw kollha li jżuru huma mħeġġa sabiex isegwu l-linji gwida u jirrispettaw l-ambjent. Huwa possibbli wkoll li jiġu organizzati eskursjonijiet bi gwidi esperti sabiex dak li jkun ikabbar l-arfin tiegħu dwar l-ispeċi differenti li jgħixu f'din iż-żona u jgawdi esperjenza mill-isbaħ. B'mod ġenerali, Riserva Pantano Longarini hija ġawra moħbija għal min iħobb in-natura, speċjalment dawk interessati fl-ornitoloġija u għandha wkoll rwol kruċjali fir-reġjun tal-Mediterran. Naqbad it-triq u nsuq għal 6 minuti biss biex nasal Punta Kiriga. Punta Kiriga hija żona kostali magħrufa għall-irdumijiet sbieħ tagħha, erin tal-baħar u ilmijiet ċari daqs il-kristall li jinsabu tul il-kosta tax-xlokk ta' Sqallija bejn il-bliet ta' Pozzallo u Ispica. Punta Kiriga, magħrufa wkoll bħala Punta delle Formiche, hija żona kostali sabiħa immens. Hawnhekk huwa post fejn kapaċi tammira xi spettaklu tista' tagħti in-natura. F'din iż-żona huwa ta' pjaċir li tippassiġġa tieħu xi għawma f'xi ġurnata sħuna jew inkella sempliċiment toqgħod tammira l-ġurnata tinbidel fil-lejl. Punta Kiriga hija karatterizzata minn irdum tal-franka impressjonanti. Dawn l-irdumijiet huma mtaqma berrin tal-baħar u arkati ffurmati minn sekli ta' erużjoni li joħolqu kosta pittoreska. Iż-żona issib ukoll irqajja żgħar bir-ramel li wħud minnhom huma aċċessibbli biss bil-mixi jew bid-dgħajsa. Dawn l-irqajja bir-ramel huma perfetti għall-għawm jew biex tammira qiegħ il-baħar b'xi maskla tal-għawm. L-ilmijiet madwar Punta Kiriga huma eċċezzjonalment ċari bi sfumaturi ta' blu u turkwas. Iċ-ċarezza tal-ilma tagħmel dan il-post tajjeb għal esplorazzjoni taħt l-ilma. Il-ħajja tal-baħar fiż-żona hija mżewqa sew b'diversi speċi ta' ħut u ħlejja oħra tal-baħar viżibbli qrib ix-xatt.
Iż-żona ta madwar Punta Kiriga mhix żviluppata u żżomm ħafna mis-seħer naturali tagħha. Il-pajsaġġ huwa tipikament tal-Mediterran, b'veġetazzjoni baxxa, fjuri selvaġġi u taħlita ta' terren bil-blat u ramel. L-ambjent naturali hawnhekk huwa preservat tajjeb u joffri lill-viżitaturi sens ta' tranquillità u ħarba mill-postijiet turistiċi aktar iffullati. Punta Kiriga hija żona ideali għal dawk li qegħdin ifittxu bajjiet aktar tranquilli u naturali. Hawnhekk it-taħlita tar-rdum imħatteb, il-mijiet ċari, kif ukoll bajjiet bir-ramel joħloq kuntrast perfett. Kemm jekk qed tfittex awma tranquilla, mixja fil-paċi, jew inkella sempliċement biex tieħu naqra ritratti sbieħ. Ejja hawnhekk għax żgur ma jiddispjaċikx. Ħammorru għal waqfa żgħira ta' riklami kif niġu lura waqt Knockabout Sicilja ħankomplu nrukom aktar postijiet sbieħ. Knockabout jirringrazzja lil Sight over the seas with fear to ferries. Għalik li qed issegwi Knockabout Sicilja għandi appell meta f'kumpanija mal-ħbieb jew anke jekk qed tirrilassa waħdek, Pletter Salumi jinżel qasel. Flimkien ma' Fjord Vita nixtiequ nisimgħu minn għandek min fost sħabek ma tiddejjaq xejn taqsam magħhom Pletter Salumi Fjord Vita. Biex tipparteċipa sempliċi ħafna. Idħol fil-paġna ta' Facebook tiegħi u imbonnici.tv, sib ir-ritratt tiegħi flimkien ma' Salumi Fjord Vita u ikkummenta għandna b'isem u kunjom il-min tixtieq tinnomina biex ikun rebbieħ ta' din il-kompetizzjoni. Wasal il-ħin biex nesploraw bajja oħra. Il-kosta ta' Sqallija hija miżawda bajjiet mill-isbaħ. Issa ser nesploraw il-bajja di Granelli, jew spjaġġa di Granelli kif jafuha n-nies tal-lokal. Bajja mill-isbaħ twila immens fuq il-kosta ta' Xlokk ta' Sqallija, fil-provinċja di Sirakuża, parti mill-muniċipat ta' Pacchino. Il-bajja ta' Granelli hija magħrufa għar-ramel debi fin tagħha. Il-bajja hija inqas kummerċjalizzata meta mqabbla ma' xi bajjiet oħra Siċiljani u toffri ambjent aktar tranquill u naturali. Il-bajja għandha ilmijiet ċari u baxxi li huma ideali għall-awm u attivitajiet oħra tal-ilma fosthom kite u windsurfing. Il-medda twila tal-bajja ramlija u l-ilmijiet relattivament baxxi huma ideali għal dawn it-tipi ta' sport. Iż-żona ta' Granelli hija taħlita ta' duni, veġetazzjoni baxxa u art agrikola. Dan kollu jikkontribwixxi għan-natura paċifika ta' din iż-żona u fil-fatt tiġbed leha ħafna viżitaturi u nies tal-lokal li jħobbu in-natura. Kemm jekk indilettant tal-wind jew kite surfing jew inkella sempliċement tħobb tirrilassa fuq ir-ramel din il-bajja żgur li ser issib post speċjali f'qalbek. Iktibha ħalli ma tinsiex, spjaġġa di Granelli. Fil-waqt li din iż-żona mhix żviluppata meta mqabbla ma' postijiet oħra aktar turistiċi fi Sqallija, hawnhekk issib faċilitajiet bażiċi bħal parkeġġ, bars fuq il-bajja u servizzi ta' kirri ta' umbrellen u siġġijiet. Granelli, peress li hija belt żgħira ħafna, tirrifletti l-istil ta' ħajja tradizzjonali ta' Sqallija, bikel lokali, ħwienet żgħar u atmosfera komunitarja tagħha. Din il-bajja tipprovdi esperjenza awtentika tal-ħajja kostali Siċiljana, il-bogħod minn żoni turistiċi aktar kummerċjalizzati. Il-bajja ta' Granelli qiegħda biss 15-il minuta bogħod minn Pacchino, belt fi Sqallija, naħa t'isfel ta' Sqallija tant popolari għat-tadam pjaċevoli u ta' kwalità li ttina. Fil-fatt ta' kull sena f'Pacchino jiġi mtella festival tat-tadam sabiex jiċċelebra l-kwalità ta' dan it-tadam li tant din il-belt hi popolari għalih. Qiegħed Pacchino ftit minuti l-bogħod minn Pozzallo. Din il-belt magħrufa għat-tadam mill-iktar partikolari, però mhux biss hawnhekk f'din il-belt żgħira issib numru ta' dulċiera bravi li ġejjin minn familji ta' dulċiera bravi.
Issa ser nieqafaw għalhekk nagħmlu appuntament għal Knockabout Sicilia li jmiss. Sa dan it-tant, saħħa. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Cupra Born, full electric. At Continental Cars. If it's bacon, it's Fior di Vita. United Colors of Benetton. Total Tools Malta. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Cupra Born, full electric. At Continental Cars. Cucina Toro. United Colors of Benetton. Total Tools Malta. Jien qiegħed hawnhekk ġos għalija l-edizzjoni oħra ta' Knockabout Sicilia. Illum ser noħodkom f'mawra kostali fuq ix-xlokk ta' Pozzallo. Din ir-riserva naturali tinsab fin-naħa t'isfel tax-xlokk ta' Sqallija. Din iż-żona protetta hija ta' importanza ekoloġika u sservi bħala habitat għal varjetà ta' speċi ta' safar. Punta Ċiriga hija żona ideali għal dawk li qegħdin ifittxu bajjiet aktar tranquilli u naturali. Issa ser nesploraw il-Bajja di Granelli, jew Spjaġġa di Granelli kif jafuha n-nies tal-lokal. Bajja mill-isbaħ twila immens fuq il-kosta ta' xlokk ta' Sqallija. Qiegħed fil-pjazza prinċipali ta' Pacchino, Pjazza Vittorio Emanuele. Dan huwa punt fokali tal-belt u hawnhekk joffri diversi siti notevoli. Pjazza Vittorio Emanuele f'Pacchino hija żona vibranti u kulturalment sinifikanti li fiha palazzo komunale, il-Knisja ta' San Giuseppe u firxa ta' negozji lokali u spazji pubbliċi. Huwa post ewlieni biex tesperjenza l-ħajja ta' kuljum tal-belt, l-arkitettura storika u l-avvenimenti lokali. Din hija l-Knisja ta' San Giuseppe, monument storiku u reliġjuż importanti. Il-festa hawnhekk bħal Malta tiġi ċelebrata fit-19 ta' Marzu fejn il-komunità kollha ta' Pacchino tingħaqad għal ċelebrazzjoni waħda. Min barra Pjazza Vittorio Emanuele, Pacchino għandu diversi pjazzi siżar u spazji pubbliċi fejn il-ħajja lokali tifjorixxi. Dawn iż-żoni ħafna drabi jospitaw swieq żgħar, avvenimenti lokali u postijiet ta' rilassament għar-residenti. Pjazza Vittorio Emanuele huwa l-post fejn jittellaw diversi avvenimenti u festivals ta' kull sena. Fost l-iktar mistennija ikun il-Festival Inverdurata fejn din il-pjazza issir ċentru ta' attività. Il-Festival Inverdurata huwa avveniment annwali li jsir f'Pacchino. Hawnhekk in-nies tal-lokal jiċċelebraw il-ħsad lokali tat-tadam u l-wirt agrikolu tar-reġjun. Il-festival tipikament isir f'Settembru li huwa l-istaġun tal-ħsad tat-tadam. It-tadam famuż ta' Pacchino, magħruf bħala Pomodoro di Pacchino, huwa msemmi għat-toma u kwalità eċċezzjonali. Dan it-tadam huwa ċċelebrat għal ħlewwa eċċezzjonali, toma intensa u kulur aħmar vibranti. Il-klima sħuna u l-ħamrija fertili tar-reġjun huma l-fatturi li jagħmlu dan il-prodott agrikolu ewlieni. F'dan il-festival issib diversi avvenimenti kulinarji li jinkludu platti preparati b'dan it-tadam li juru l-versatilità tagħhom fil-kċina tradizzjonali Siċiljana. Dawk li jattendu ikunu jistgħu wkoll igawdu minn opri tal-arti li jiġu kreati bit-tadam
u ħaxix ieħor. It-tadam ta' Pacchino jingħata l-marka EGP, Indikazzjoni Ġeografika Protetta, li jindika u jagħti rikonoxximent li dat tadam tkabbar f'din iż-żona. Apparti minn hekk, dan ir-rikonoxximent jiżgura l-kwalità u t-toma distintiva ta' dan it-tadam. Pacchino mhuwiex magħruf għat-tadam biss. Hawnhekk f'din il-belt żgħira ssib numru ta' dulċiera bravi immens, ħafna drabi li wirtu l-professjoni mingħand il-ġenerazzjonijiet ta' qabilhom. L-istorja tal-familja Cicero għal ġenerazzjonijiet hija rinomata marwejjaħ u tomit ħelwin. Mill-vanilla għaċ-ċikkulata, mill-krema pastiċċera għall-lews. Il-passjoni dejjem deret f'dak li għamlu. It-tradizzjonijiet intirtu ma' żmien. Minn ġenerazzjoni għall-oħra intirtu wkoll is-sigriti tal-mistier li evolvew mal-evoluzzjoni tat-teknoloġija. Xinkwiet dan il-ħelu kollu, ħamorru waqfa żgħira ta' riklami, kif niġu lura ħankomplu nurikom għax ma nistax indawwaqkom, iktar ħelu u anke ħanidħlu fil-kċina. Knockabout jirringrazzja lil Side over the seas with Virtu Ferries. Għalik li jattaraw Knockabout Sicilia għandi appell fl-imkien ma' Seat. Nixtieq nisma' minn għandkom min fost sħabkom jew il-membri tal-familja huma l-ikbar entużjasti tal-ivvjaġġar. Biex tipparteċipaw f'din il-kompetizzjoni, idħlu fil-paġna tiegħi ta' Facebook u minn bonnici.tv. Sibu r-ritratt tiegħi fl-imkien mal-bagalja ta' Seat u nnominaw dak il-ħabib jew ħabiba jew membru tal-familja li dejjem moħħhom biex jivvjaġġaw u jmorru destinazzjonijiet differenti. Jekk ikunu rebbieħa grazzi għal Seat, il-vakanza li jmiss ser jivvjaġġaw in style. Qed nistenna minn għandkom. Qiegħed Pacchino ftit minuti l-bogħod minn Pozzallo. Din il-belt magħrufa għat-tadam mill-iktar partikolari. Tadam li jikber grazzi għal ħamrija fertili, però mhux biss hawnhekk f'din il-belt żgħira issib numru ta' dulċiera bravi li ġejjin minn familji ta' dulċiera bravi. Kemm jekk ġelat, kejk, granita jew kassata Siċiljana l-imħabba li bija jinħolqu dawn it-tentazzjonijiet żgħar tagħmilhom pratikament irreżistibbli. Malli tidħol fil-kċina tiqpa' impressjonat bir-riħa tfuħ li tilqak, riħa ta' ħlewwa mill-isbaħ. Fil-kċina tal-familja Cicero kellna l-opportunità li naraw bajnejna l-preparazzjoni ta' ħafna ħelu Siċiljan. Kollox preparat b'ingredjenti naturali biss. Fattur li jwassal għat-tomit superjuri. Sabiħ li tara l-ħelu jsir, però ħafna isbaħ meta jasal il-ħin biex idduqu. Jiena fejn ikun hemm il-krema pastiċċera ta' qali żaqqi. Għal-ġelati ukoll, però laqja tqallija ma nistax ma nordnax brioche kon granita. Normalment is-Siċiljani joħdu għal kolazzjon. Jien il-kolazzjon tiġa ħatta, però laqja ta' hawnhekk nieħu l-opportunità. Il-mawra tiegħi fix-xlok ta' Sqallija għallum tiqafaw. Nista' ngħid li Pacchino hija belt taħlita rikka ta' elementi agrikoli, storiċi u kulturali. Il-post strateġiku ta' din il-belt, il-produzzjoni agrikola diversa, is-sinifikat storiku u l-kultura lokali vibranti jagħmluha destinazzjoni unika u multidimensjonali fix-xlok ta' Sqallija. Pacchino joffri esperjenza profonda u varjata kemm għall-viżitaturi kif ukoll għar-residenti. Knockabout qiegħed jiġi miġjub lilkom grazzi għal Cupra Born, full electric. At Continental Cars. Koliosh Authentic Greek Yogurt. United Colors of Benetton. Total Tools Malta.